qalilhom inġiebet xemgħa biex titpoġġa taħt maxxell jew taħt sodda u imma jitqiegħdux fuq gandlier għax xejn moħbi li m'għandux jiġi manifestat lanqas inżamm xi ħaġa sigrieta imma li kellha tiġi barra jekk xi ħadd ikollu wied ngħin biex jisma ħa jisma u qalilhom ikollu attenti għal dak li tisimu b'imma kell intom tikellu titqiegħdux lilkom u lilkom li tisimu tinata aktar għax min għandu jinatalu u min ma għandux minu jitiħed anki dak li għandu u kol ħek I s-sotna ta' għala bħali kiku bendidem jitfa z-zirrija fl-art u għandu jorkad o jikum lejl u naħħar u z-zira għandha toħroj U tikberħu ma jaxkif, għax l-art tati l-frot minħa nifisha l-ewel ix xafra imbad il-winna wara il-kam xix fil-winna imma meta juħroj il-frot minnufi id-ħal il-minjela għax wasal il-kasad u kħalma li ma se nixxebhu s-sotna ta'ala ju ma li ma pedogun għandna nekħabluħa hu baħal zadrija tal mustara li metta tinżera fl-art sikon inkas miż zadrija kola li hemma fl-art imma metta tinżera tikber u si aħbar mil xxie eċ kolħa u tispera frej kħabar sabiex it tira ta l-ajru jikunu jishtu jokunu tat id del tiju